Il-kunċert mużikali Rock for Richmond se jsir għat-tieni sena konseguttiva b'risq it-tfal li jieħdu l-għajnuna mill-Fondazzjoni Richmond. Din is-sena il-kunċert se jara l-parteċipazzjoni tal-artisti Djun, Edi Fresco u Rosa. Id-dħul mill-kunċert sa din is-sena se jmur b'risq din laqda mhux governattiva li tappoġġa persuni li għandhom problemi ta' saħħa mentali u l-familji tagħhom permezz ta' firxa ta' servizzi ta' appoġġ. Tkellimna ma' Tracy Glynn fejn spjegatilna aktar dwar dan il-kunċert. Dan il-kunċert se jsir il-ġimgħa d-dieħla 31 ta' Awwissu, se jibda fis-7. Dan il-kunċert huwa mhux importanti biss li niġbru l-fondi għalkemm huwa il-fondi huma importanti ħafna lina, imma importanti wkoll għaliex se nwaslu aktar għarfien dwar is-saħħa mentali. U kif ukoll nelbu l-istigma li hemm Mont Carmel. Dan il-kunċert se jsir propju Mont Carmel għal raġuni li għatem ħafna stigma mal-isptar Mont Carmel. Is-sena l-oħra dan il-kunċert kien tal-għajnuna li tfal bi problemi emozjonali u tamġiba sabiex jiksbu aċċess għal programm residenzjali li huwa kruċjali biex jgħinhom itejbu l-fiduċja fihom infushom. Primarjament, il-Fondazzjoni Richmond toffri kemm lin-nies li jkunu ħarġu mill-isptar Monte Carmeli kif ukoll li tfal billi jipprovdulhom appoġġ u stil ta' ħajja strutturat bil-għan li jerġgħu jintegraw fis-soċjetà. Richmond joffru wkoll korsijiet dwar is-saħħa mentali fejn dak li jkun jista' jitgħallem dwar diversi kundizzjonijiet ta' saħħa mentali kif ukoll dwar kif wieħed jista' jassisti persuni li jbatu minn dawn il-kundizzjonijiet. Wieħed jista' jixtri l-biljetti online jew inkella dakinhar stess minn mal-bieb tal-entratura l-kunċert. Il-biljetti għal dan il-kunċert qed jinbiegħu għal prezz ta' 15 euro.